L-arkitettura mhijiex biss konkrit ħadit jew strutturi, iżda hija ħolma li rat jieħdu l-forma postijiet bħal Belt Valletta u binjiet mill-isbaħ madwar il-pajjiż. U dan l-ispirtu li jwassal biex jerġgħu jkunu organizzati l-Unuri Għall-Periti magħrufa bħala the Malta Architect Awards u li din is-sena se jsiru fis-27 ta' Ottubru. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa il-binja tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-Perit Vincent Kassar li jmexxi l-ġurija internazzjonali tkellem dwar l-importanza tal-avveniment. Il-lan tagħhom huwa li jkun hemm ħafna proġetti li jsiru illi ħadd ma jagħti kasom. U allura din ngħidu isma' dawk il-periti li qegħdin jipproduċu diżinn illi huwa tajjeb ta' ċertu kwalità għaliex m'għandhomx ikunu premjati b'xi ħaġa. Kassar stqar ukoll illi permezz tek il-pajjiż igawdi minn impatt pożittiv kemm fi-stil ta' ħajja kif ukoll fi kwalità ta' disinn. Fost il-kategoriji li se jkun hemm insibu premijiet għal bini kummerċjali, żvilupp sostenibbli u periti ġodda promettenti. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru Ian Bort u s-Segretarju Parlamentari Chris Aġus fejn saħħu fuq il-ħtieġa tas-sostenibilità u kwalità tal-iżvilupp. Xi ħaġa li tkellem dwarha wkoll il-Perit Kassar. L-awards qed tinħoloq kuxjenza fuq il-kwalità naħseb jiena, mhux biss fuq il-kwalità imma anke wkoll fuq l-iżvilupp kif għandna nagħmluh.